Quddiem l-inkonsistenzi tal-Partit Nazzjonalista brabta mal-ħatra ta' Prim Imħallef, il-Gvern se jkompli joffri l-istabilta. Dan itqal mill-Prim Ministru Robert Abela fin-Naxxar waqt li spjega kif il-Gvern se jkun qed iressaq abbozz fil-Parlament li se jdaħħal mekkaniżmu kontra l-istaġnar. Aħna ċari u deċiżivi għada immorru l-Parlament irresqu abbozz ta' liġi li jipproponi anti-deadlock mechanism flimkien ma' numru temendi oħra li bihom nagħtu l-istabbiltà li hija meħtieġa fil-qrati tagħna, ċertezza u stabbiltà u serenità fil-ħidma tal-imħallfin tagħna. Huwa kontrasta dan mal-mod li bih l-Oppożizzjoni qed titratta din il-materja. Araw x'jgħid il-kap tagħhom u x'jgħid il-kelliemi tiegħu għall-ġustizzja Joe Giglio. Wieħed jgħid vit u liħor skorfina. Wieħed jgħid li nnominaw 4 persuni għal kariga ta' Prim Imħallef u l-ieħor jgħid li ma nnominaw il-ħadd. Giglio sad il-ġimgħa jgħid li m'għandux jiddaħħal anti-deadlock mechanism għax xahar ilu jien kontatt li għandu jiddaħħal l-anti-deadlock mechanism u l-kap tagħhom il-bieraħ qabel miegħi li għandu jiddaħħal l-anti-deadlock mechanism. Il-kap jgħid li hu ma tkellem ma ebda mħallef imma bat li l-Giglio jitkellem ma' nofs l-imħallfin.